Il-protagonisti wara l-frame-up ta' Egrant kienu qed jagħtu verżjonijiet kontradittorji meta ssejħu quddiem l-inkjesta maġisterjali. Dan fl-istess ħin li pubblikament kienu lkoll qed jirrepetu l-gidba li Egrant hija tal-familja tal-Prim Ministru. Il-gazzetta Kullħadd irraportat kif meta wieħed idur ix-xhieda li hemm fl-inkjesta ta' 1500 paġna isib diversi partijiet fejn dawk li kienu qed isostnu din il-gidba mhux biss ma qablux ma' xulxin, iżda lanqas kienu konsistenti mal-verżjonijiet tagħhom stess. Tant li kif sar magħruf fl-aħħar jiem l-inkjesta titlob ukoll passi kriminali. F'diversi waqtiet li mħallef Aron Buġejja dak iż-żmien il-maġistrat inkwerenti kellu juża n-noti fil-parti t'isfel tad-dokument biex jispjega kif Marija Efimova, ir-Russa ex-impjegata mal-Bank Pilatus u Daphne Caruana Galizia ma qablux flimkien. Efimova xedet 4 darbiet u minn xhieda għal oħra anke mal-verżjonijiet tagħha stess tfixklet jew bidlet dak li qalet. Fl-istess sitwazzjoni Pier Portelli mal-Partit Nazzjonalista pubblikament kienet jirkeb fuq l-istorja li Egrant hi tal-familja Muscat, b'verżjonijiet differenti wkoll fix-xhieda tiegħu l-eks-spettur Jonathan Ferris. Hawnhekk hawn diskrepanza oħra. Jikteb l-imħallef f'paġna 445 fejn jiżid li għal darb'oħra Efimova qiegħda tixhed bil-kontra ta' dak li kitbet u xedet Daphne Caruana Galizia. F'parti oħra tax-xhieda f'paġna 434 kien innotat kif Marija Efimova kienet qalet li d-dokumenti li kellha Daphne Caruana Galizia ma kienx ġabithom minn għandha. L-imħallef Buġejja kellu jerġa' jikkjarifika dan huwa eżatt bil-maqlub ta' dak li xedet Daphne Caruana Galizia. Matul l-inkjesta Marija Efimova qalet għal ħafna drabi li hi laqgħet kellha dokumenti, la skenjat dokumenti u isqan żammet kopja. Xi ħaġa li issa li l-inkjesta gidbita qed tgħid bil-kontra tagħha. Anke fuq meta ltaqet l-ewwel darba ma' Daphne Caruana Galizia ma kienx korretta. Meta kienet janalizza dikjarazzjonijiet oħra ta' Efimova dwar suġġetti differenti, kien hemm referenzi kontinwi għal dubji li tqajmu. Dan iwassal għal dubju kemm Efimova kienet rad dawn il-payment instructions kien innotat f'parti oħra tal-inkjesta li għalkemm ma kienitx qed titkellem dwar Egrant ukoll qajmet dubju kbir dwar il-kredibilità ta' Efimova. L-inkjesta dwar ir-rapport Egrant ippubblikata b'mod sħiħ u rieta l-ewwel darba kif il-Maġistrat ordna lill-Kummissarju tal-Pulizija jiftaħ proċeduri kriminali kontra Marija Efimova fuq kalunja. Għal dan il-għan, il-Kummissarju tal-Pulizija qiegħed jiġi ordnat sabiex jibda proċeduri kriminali kontra Marija Efimova għar-reat ta' kalunja skont il-liġijiet ta' Malta u ta' ġurament fals għaj termini l-kodiċi kriminali kif ukoll biex jittieħdu passi kontra persuna oħra li uża ħafna l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin. Tul is-snin Marija Efimova sabet il-protezzjoni ta' uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista, fosthom l-eks kap Simon Busuttil u l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa. Dan tal-aħħar flimkien mal-eks segretarju privat ta' Austin Gatt, Manuel Delija, jiffinanzja. L-inkjesta tgħid ukoll li hemm diversi punti li Marija Efimova u Daphne Caruana Galizia ma bdewx jaqblu fuqhom, kemm bejniethom kif ukoll separatament mal-kumplament tal-evidenza miġbura. Il-Maġistrat insista li fost il-kwistjonijiet fejn kien hemm xhieda ma rriżultax li kien hemm aspetti importanti u kruċjali. Irriżultaw jew inkompatibbli ma' xulxin jew kompletament meruti mill-provi miġbura, qal il-Maġistrat li ta' lista twila ta' fejn ma qablux. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.